L-ewwel nies li se jħossu id-differenza fil-livell tal-għajxin tagħhom se jkunu l-anzjani li se jibdew is-sena bżieda sostanzjali fil-pensjonijiet. Dan sostnieh il-Prim Ministru Joseph Muscat dwar il-miżuri tal-budget li se jidħlu fis-seħħ mill-ewwel jum tas-sena l-ġdida. Jien naħseb li iktar ħalli effetti hija ż-żieda fil-pensjonijiet. Żieda fil-pensjonijiet bla preċedent, l-ikbar waħda ta' kull żmien mit-tmeninijiet il-hawn, €7 fil-ġimgħa, illi hemmhekk il-pensjonanti mal-ewwel ħajħossu d-differenza fil-livell tal-għajxin tagħhom. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar dak li se jkun qed isib taħt rasu il-Prim Ministru l-ġdid. Ingburi li ħanħalli Prim Ministru Laburista li forsi li ħajkun mhux forsi li ħajkun l-ewwel Prim Ministru Laburista li minflok dejn ħajsib xi ħaġa taħt rasu. U jingburi li daħħallih il-Prim Ministru Laburista mhux Prim Ministru Nazzjonalista. ċert li Prim Ministru Laburista ħsiebhom, Prim Ministru sfortunatament ngħid ta' Partit Nazzjonalista dejjem raw kif il-flus experts biex jonfquhom, sfortunatament ma nefquhom x'tajjeb. Mistoqsi dwar il-qtuħ fl-elettriku, il-Prim Ministru spjega bl-aktar mod ċar ta' dak li ġara. Fisser li kieku m'hemmx il-power station il-ġdida u żammejna biss l-interconnector, dan kien ifisser li waqt li qegħdin din il-problema u l-ħin li nieħdu biex insewwuha nkunu mingħajr dawl. Imma immaġina ġifieri ma kenniex dal-power station. U għandna l-interconnector biss u l-interconnector nafu li hemm problema. Taf xi jfisser dan kollu li ilna 3 ġimgħat bla dawl. Jew 3 ġimgħat maximum l-aħjar ħaġa nistgħu nimmaġinaw bil-power station tal-Marsa l-Antika tagħti full blast. Għax ma nistgħux inkieku il-laħqu. Okej, dik hija l-verità. Ġifieri jew bla dawl qegħdin bħala pajjiż bħalissa kieku jekk mhux kollu pratikament kollu u l-ħin kollu mhux inqata' sigħata jew inqata' sa'atejn, il-ħin kollu. Fl-intervista Joseph Muscat tkellem ukoll dwar l-10 ta' Jannar, meta se jagħmel l-aħħar diskors tiegħu bħala Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.